nirriflettu ftit fuq ir-realtà u l-vokazzjoni tal-lajkat fil-Knisja u wkoll flimkien nieħdu forza għax meta niltaqgħu nindunaw li maħniex waħedna, imma nindunaw li aħna Knisja. Naturalment Knisja ukoll kif se naraw f'din ar-riflessjoni li għandna ħafna teżori, aħna parti mit-teżor ta' din il-Knisja li hija teżor fiha nnifisha u wkoll Knisja li għandha id-djufijiet tagħha u li aħna ngħinu ħafna lill-Knisja f'dawn id-djufijiet għax aħna parti minn dawn id-djufijiet ukoll. Xtaqt nibda b'istorja. Kien hemm tifel żgħir jismu Palmer Ofuku. Dana kien Niġerjan minn familja mhux nisranija, familja li tipprattika il-reliġjon tat-tribujiet Afrikani. Imma kif jiġri spiss il-ġenituri tiegħu xtaqu li jieħu edukazzjoni fi knisja fi skola tal-Knisja Kattolika. Għaliex kienu jafu u jaraw li għall-binhom il-Knisja Kattolika kienet toffri l-aħjar edukazzjoni. F'din l-iskola Dana Palmer għamel numru ta' snin. Imma dejjem baqa jipprattika ir-reliġjon tat-tribu tiegħu. Qatt ma ħass il-ġibda u l-ħajra li minkejja li qed jieħu l-edukazzjoni tiegħu fi skola Kattolika jersaq lejn Ġesu, jersaq lejn il-Knisja. Għadda żmien u imbidel il-missjonarju li kien f'dak ir-raħal. U l-missjonarju l-ġdid bħal ta' qablu kellu parti mill-missjoni tiegħu li jieħu ħsieb il-kura spiritwali tal-iskola. U dan il-missjonarju kien ikun spiss qalb l-istudenti, kien ikun spiss magħhom fil-campus, fil-ground, fil-refettorju tagħhom u jagħmel ħbiberija magħhom. Għadda żmien u dan Palmer talab li jibda jkun ippreparat biex jidħol fil-Knisja Kattolika. Naturalment kien hemm min kien kurżitar biżżejjed li jistaqsih u jgħidlu x'ġara. Wara tant snin viċin tagħna tieħu l-formazzjoni tiegħek f'din l-iskola, għaliex issa inti iddeċidejt li tersaq lejn Ġesu. U Dana Palmer wieġeb dan il-missjonarju bena pont ta' ħbiberija bejni u bejnu. U Ġesu seta jgħaddi minn fuq dan il-pont minn għandu għal għandi. Bena pont ta' ħbiberija minn għandu għal għandi u allura Ġesu seta jaqsam dan il-pont minn għandu għal għandi. Naħseb li din is-sentenza hija l-aħjar mission statement li jista' jkollna ta' evangelizzazzjoni. L-aħjar deskrizzjoni li jista' jkollna ta' evangelizzatur, ta' persuna impenjata fl-appostolat.
Forsi mhux l-aħjar definizzjoni teoloġika jew akkademika, imma żgur l-aħjar deskrizzjoni li nifhmuha u mhux biss nifhmuha, imma li ċċaqlaqna u tħajjarna biex inħarsu lejn anfusna u nistaqsu jien x'suppost qed nagħmel, jew aħjar dan hu li jiena u int suppost li qed nagħmlu kuljum. Nibnu pontijiet ta' ħbiberija lil persuni ta' madwarna biex Ġesu ikun jista' jasal għandhom. Din għat-tixbieħa tal-pont hija tixbieħa li Monsignor Arċisqof tant enfasizza fil-bidu tal-missjoni tiegħu bħala raj fostna meta sar Arċisqof. U hija t-tixbieħa li tant irridu nżommu f'moħħna li aħna nibnu l-pontijiet, aħna ma naqtawx il-kuntatti, aħna ma nitbedux, aħna ma nbedux, aħna noħolqu l-kuntatti. Il-kuntatti biex permezz tagħhom jasal il-mulej Ġesu. Nitkellmu minn evangelizzazzjoni. Nitkellmu minn evangelizzazzjoni ġdida. Nitkellmu fil-pjan pastorali li qegħdin naħdmu fih f'dawn is-snin mill-priorità ta' din l-evangelizzazzjoni fuq livell dioċeżan, fuq livell tal-Knisja Universali. Il-qdusija tiegħu il-Papa jagħmel kunsill pontifiċju għall-evangelizzazzjoni tal-kulturi, mhux iżjed għall-evangelizzazzjoni ta' min qatt ma sema bi Kristu, ta' min għada fejn ma wasalx il-Vanġelu, għall-evangelizzazzjoni tal-kulturi li huma Kristjani li għandhom storja ta' Kristjanità imma għandhom nixfa ta' prattika u ta' ħajja ta' fidi. Għandna l-qdusija tiegħu il-Papa li jsejjaħ is-Sinodu tal-Isfijiet ta' Ottubru li ġej fuq dina il-materja ta' evangelizzazzjoni ġdida, evangelizzazzjoni tal-kulturi. Jiġifieri, aħna imdawrin bħala Knisja, aħna mhux mistednin biss imma biktar forza imħeġġin u mistennija li bħal dak il-missjonarju nibnu pont bejna u bejn dawk li aħna ngħidulhom jew imbedin, jew traskurati, jew ma jridux jafu, jew kontrina, jew ma tista' toġobhom xejn, nibnu pont bejna u bejnhom biex b'dan il-pont ta' ħbiberija, minn fuq dan il-pont ta' ħbiberija ikun jista' jasal Ġesu għandhom. Għalhekk teżor, għalhekk l-Apostlu il-lajk huwa teżor, għaliex Alla jinqeda bik biex jitlaq minn għandek u jasal għand l-oħrajn. U la jitlaq minn għandek tfisser qiegħed għandek. U la qiegħed għandek, la Alla qiegħed għandek, tista' tkun teżor ikbar meta inti għandek l-Alla fik. Għalhekk il-lajk huwa teżor għax Alla qiegħed fik permezz tal-magħmudija. Teżor. Għandek l-Alla u kapaċi mill-abbundanza tiegħek tal-preżenza tal-Alla u tal-imħabba tal-Alla tibni punt ma' min jista' ma joġbokx,
ma' min jista' jkun antipatku għalik, ma' min tista' tħossu jisfidak, jiċċalinġjak, jirridikolak fil-ħajja tiegħek nisranija u rridu nibnu punt ta' ħbiberija biex jaddi il-mulej Ġesu. Jinqeda bik Alla l-imbirek biex isir dan il-pont. U l-bini ta' dan il-pont huwa eżattament l-appostolat li inti tagħmel. L-appostolat individwali u l-appostolat fl-qdiet u l-movimenti. Inti personali teżor għax għandek l-Alla fik. Il-ħidma l-appostolat li inti tagħmel huwa teżor għax dan il-pont m'intix tibnih għalik, dan il-pont m'intix tibnih għal persuna l-oħra, dan il-pont qed tibnih biex minn fuqu jgħaddi Ġesu. U allura huwa teżor li jinqeda bih bil-ħidma tiegħek, bl-appostolat tiegħek jinqeda Ġesu. U allura l-appostolat tiegħek huwa teżor. Ġesu fil-Vanġelu kemm il-darba kellimna fuq l-idea ta' teżor u tagħna diversi kwalitajiet ta' teżor u valur ta' teżor. M'għandix il-ħin u laqqas huwa importanti li insemmihom kollha, għażilt 2 jew 3. Ġesu ikellimna fuq teżor moħbi falqa f'waħda mill-paraboli tiegħu. Li dan it-teżor huwa l-imbierek li qiegħed hemm. Imma moħbi mhux jistaħba, moħbi mhux biex joqgħod bi kwietu, moħbi mhux biex ma ndejquhx, moħbi għaliex aħna rridu nitħabtu. Aħna rridu namlu il-parti tagħna biex infittxuh, biex insibuh, biex nożuh, biex namluh tagħna. Moħbi falqa, ma qiegħed hemm jistennina. Teżor li kif jgħidilna Ġesu fit-tmiem ta' din il-parabola fejn hemm it-teżor tiegħek hemm hija qalbek. U allura bħala apostlu, bħala lajk, bħala wieħed waħda li taħdem, nistaqsu fejn hi l-ħidma tagħna, fejn hi il-qalb tagħna. Fina nnifisna, fl-għaqda, fil-moviment tagħna li tajjeb tkun hemm, imma mhux l-ewwel priorità. Fejn hi il-qalb tagħna fil-ħidma li għandna, fil-ministeru li għandna, tajjeb tkun hemm, importanti li tkun hemm, imma mhux l-ewwel priorità. Il-qalb tagħna trid tkun fit-teżor tagħna li hu Alla l-imbierek. U meta l-qalb tagħna tkun f'Alla l-imbierek, imbagħad l-appostolat tagħna mhux biss jagħmel sens imma jsir teżor. Imbagħad l-għaqda, l-moviment, il-grupp tagħna mhux biss jagħmel sens imma jagħmel sens fil-pjan ta' Alla u jagħmel sens fil-komunità tal-Knisja. Ġesu jew aħjar fil-Vanġelu insibu wkoll frażi oħra li għandha x'taqsam mat-teżor. Ġesu kien għadu mhux kapaċi jitkellem. U l-Vanġelu jgħidilna li ġew il-maġi wara taħbit kollu waslu
fejn kien hemm Ġesu u inxteħtu fl-art iqimuh, fetħu it-teżori tagħhom u offruhomlu. U dan huwa dak li rridu nagħmlu biex l-identità tagħna tkun teżor u biex l-appostolat tagħna ikun teżor. Irridu nfittxuh anke meta ikun moħbi bħalma semmejna it-teżor moħbi falqa, bħalma kien moħbi Ġesu tarbija mill-maġi għal perjodu ta' żmien. Irridu nfittxuh, imma rridu nfittxuh biex meta nsibuh ninxteħtu arkubtejna qudiemu inqimuh. Ma jeżistix persuna fl-appostolat ta' veru mingħajr ma jkun arkubteħ jew arkubteha spiss quddiem Ġesu. Jista' jeżisti xogħol li jissejjaħ appostolat mingħajr it-talb. Jista' jeżisti hobby li jkun appostolat jew li ngħidulu appostolat mingħajr ma nkunu ninxteħtu qudiemu u nadurawh. Jista' jeżisti biex ikonna biex nimlew iż-żmien tagħna, għandna żmien f'idejna jew m'għandniex kwiet dejjem irridu nagħmlu xi ħaġa u nagħmlu dak li jissejjaħ appostolat. Mingħajr ma nagħmlu bħal maġi nixteħtu fl-art inqimuh ma nistgħux inkunu teżori. Ma nistgħux inkunu parteċipi miegħu u għalih fil-ħidma ta' salvazzjoni tad-dinja. Mingħajr ma nkunu mixħutin qudiemu nadurawh ma nistgħux nibnu pont biex minn fuqu jgħaddiju. Nistgħu nibnu pontijiet biex ngħaddu aħna stess. Biex tgħaddi l-ambizzjoni tagħna, biex tgħaddi l-grupp, il-għaqda, il-moviment tagħna, imma nixteħtu qudiemu nadurawh jgħaddiju. Fetħu t-teżori tagħhom li wara kollox it-teżori tagħna thomna hu. Imma rridu niftħuhom. Irridu niftħuhom. U niftħuhom u nerġgħu noffruhomlu. Jiġifieri niftħuhom u nirrikonoxxu li thomna hu. Thomna iva biex iżejjenna, niżżejnu bit-teżori tiegħu aħna, imma mhux dik l-ikbar skop li tagħna t-teżori. It-teżori li tagħna li nistgħu nsejħulhom talenti, kwalitajiet, thomna biex niżżejnu imma l-iktar għas-servizz tal-oħrajn biex niffurmaw il-komunità tal-Knisja. Hekk jallimna it-talim tal-Knisja, speċjalment fil-Kostituzzjoni, fuq il-Knisja tal-Konċilju Vatikan it-Tieni il-Lumen Gentium. Għalina, imma mhux għalina, imma għas-servizz u l-qadi tal-komunità. Jekk ma niftħux it-teżori u noffruhomlu, Ġesu għalinna wkoll xi ġrienna. Meta kiber, għax hawnhekk kien għadu żgħir, meta ġew il-maġi, Ġesu għalinna mhux parabbola il-fatt li ġara qudiemu taż-żagħżugħani li dan iż-żagħżugħ Ġesu stiednu, Ġesu ħabbu
Ġesu ħares lejh bħarsa ta' mħabba u qallu, jekk trid tkun perfett, mur bih li għandek, tih il-fqar. U ejja warajja, u hekk tkun qed tagħmel teżor għalik fis-sema. U dan ir-rakkont jurina li dan iż-żagħżugħ ma kienx lest li joffrihomlu it-teżori tiegħu. Kien lest li jiġu qudiemu, kien qed jgħix ħajja tajba ħafna kif iddikjara u kif anke ikkonferma Ġesu. Kien lest li jarfu bħala mgħallem rabbi b'relazzjoni speċjali ma' Alla, ma kienx lest li joffrilu it-teżori tiegħu. Konklużjoni għall-inqas il-konklużjoni li nsibu fil-Vanġelu, ma kienx kapaċi isir apostlu. Ma kienx kapaċi jagħmel apostolat. Ma kienx kapaċi jibni dak il-pont bejnu u bejn ħaddieħor biex minn fuqu jgħaddi il-mulej Ġesu. Teżor f'ġarar tal-fuħħar. Din hija l-espressjoni li l-istess Monsignor Arċisqof għażlinna biex naħdmu fuqha f'dan il-pjan pastorali ta' dan is-snin li qegħdin fih. Il-kewba li trid tmexxina matul dan is-snin. Teżor f'ġarar tal-fuħħar. Meħuda mit-tieni ittra ta' San Pawl il-Korintin, kap 4. Għaliex f'ġarar tal-fuħħar? X'inhuma il-kwalitajiet tal-fuħħar? Il-fuħħar qabel sar fuħħar kien tafal. U kif jgħidilna San Pawl stess f'post ieħor, irridu nħallu l-Alla l-imbierek jaġen u jagħti forma lit-tafal. Huwa il-fuħħari isejjaħlu San Pawl. Huwa il-fuħħari. U allura inti bil-mamudija u jiena bil-mamudija aħna msejħin biex inċedu lill-Alla. U bħat tafal inħalluh jaġinna. U bħat tafal inħalluh jatina il-forma li jidillu li u l-aħjar għalina u għall-oħrajn u għall-Knisja. Kwalità tal-faħa tal-fuħħar hija li qabel kienet tafal artab. Il-forma mhux jien nagħtiha lin-nifsi, għal xi jiena msejjaħ fejn għandi naqdi mhux jien niddeċiedi. Għal xi jiena msejjaħ fejn għandi naqdi huwa Alla li jiffurmani, huwa Alla li jsejjaħli. Jien inwieġeb, jien mhux nagħżel, jien inwieġeb. Imbagħad meta nafda lil-nifsi f'idejn Alla u jagħtini il-forma bħala tafal, imbagħad bin-nar, bid-dbatija, bis-sagrifiċċju, bil-persekuzzjoni, billi waqqawni għar-ridikolu, bil-sagrifiċċji tal-formazzjoni biex nipprepara lil-nifsi tajjeb għall-apostolat, bis-sagrifiċċju li nissapporti lill-oħrajn fl-għaqda u fil-moviment tiegħi li jafu inqas minni u jippretenduha iżjed minni, bis-sagrifiċċju bil-penitenza li inħobb il-laqdiet u l-movimenti l-oħra li ma tantx naqbel magħhom li għandhom l-istramberiji tagħhom barra tiegħi, b'dak in-nar it-tafal isir fuħħar, jibbies fil-forma
li taħ il-fuħari. Nispera fil-forma li taħ il-fuħari, mux fil-forma li nażel li nati jien li l-nifsi. Unsir fuħar. Il-fuħar għandu l-kwalità li jippreserva fl-antik, meta ma kenniex friġis u freezers, kienu jippreservaw l-affarijiet fil-fuħar. Tippreserva tista' tfisser ukoll toss. Toss ma jfissirx tifriża, imma toss tfisser inkompli niżviluppaħ u ntejbu. Mhux nifriżaħ u nintrabat mal-passat. Imma l-passat għandu l-valur tiegħu, għandu t-tajjeb tiegħu, nożżu imma ma nifriżax fih. Inkompli niżviluppaħ skont iż-żminijiet, skont is-sinjali taż-żminijiet, skont it-tkomplija tal-forma li jkompli jagħti Alla l-imbierek. Għax iva kuntlarju għal-fuħari li nafu aħna, Alla l-imbierek kapaċi jkompli jagħti forma anke lil-fuħar. Alla l-imbierek kapaċi jkompli jagħti forma mhux lit-tafal biss imma anke lil-fuħar. Il-fuħar mhuwiex trasparenti, ma tistax tara x'hemm ġewwa fih, u allura irrid noħorġu dak li hemm ġewwa fih, it-teżori tiegħi li tani Alla li huma ġo fija, irrid noħroġhom. Irrid impoġġihom għas-servizz tal-oħrajn. U s-servizz tal-oħrajn ifisser skont il-bżonnijiet tal-oħrajn. Is-servizz tal-oħrajn ukoll ma nażlux. Is-servizz tal-oħrajn jitolbuli. Jo direttament bil-kliem, jo ninduna bil-bżonnijiet u minkejja li ma jitolbulix b'karità, bimħabba, jiġifieri bimħabba kbira noffriha. U allura ma rridx nibża noħroġ it-teżori li ma jidrux, ma rridx nibża u ngħid għax inkella jqabduni, għax inkella kulħadd jistrieħ fuqi, għax inkella it-teżor li tani, it-teżori li tani Alla l-imbierek li huma fil-fuħar ma jidrux, irrid noħroġhom. B'xejn ħadd u b'xejn għati jallimna San Pawl. Il-fuħar għandu kwalità oħra, fraġli, jinkiser. Minkejja daw l-affarijiet pożittivi li semmejna fuqu, imma trid tibża għalih. Għax jista' ma jibqax ikollok dak li għandek. Dak li għandek u moti lilek biex tużaħ. Jekk taħbih, jekk titfnu, ma jibqax għandek. Jew jekk jibqa' għandek mingħajr ebda użu, mingħajr ebda valur. U aħna nafu li teżor jibqa' teżor għalik daqskemm taraf il-valur tiegħu. Is-soltu nippruvaw nifmu l-preżent billi nħarsu lejn il-passat. Imma meta nagħmlu hekk għandna żewġ possibbiltajiet. Jew ta' nostalġija nifriżaw fil-passat u nibdew naraw il-passat bħala tajjeb, bħala mawx aħjar minnu u nixtiequ jerġa' jiġi u dak ma jerġax jiġi. Jew inkella
inħarsu lejn il-passat bħala sfida. Inħarsu lejn il-preżent bħala sfida. Mhux li nirrepetu l-passat. Nitalmu mill-passat. Nitalmu t-tajjeb, nevitaw il-ħażin tal-passat. Imma rridu nimxu l-qudiem bil-metodi, bil-kultura tal-lum. U għalhekk l-evangelizzazzjoni hija ġdida mhux fil-kontenut, fil-preżentazzjoni, fl-ambjent, fil-kwalità ta' nies li rridu nevangelizzaw, fil-mentalitajiet tan-nies, fil-bżonnijiet differenti tan-nies, anke f'affarijiet li nistgħu nsejħulhom sempliċi però tant ikunu komplikati meta niġu biex nibdluhom. Il-ħinijiet adattati għan-nies biex nevanġelizzawhom. Għadna fl-istess ħinijiet tal-passat minkejja li l-ħajja nbidlet u l-ħajja tal-familja nbidlet u l-ħajja taż-żgħażagħ inbidlet. Sfida. Illum meta qed nitkellmu 50 sena wara l-Konċilju u fid-djoċesi tagħna 10 snin wara kważi s-sinodu djoċeżan, qed ngħixu fi żmien fejn għandna aktar teżori li bihom nistgħu nibnu pont aħjar bejna u l-bniedem. Naħseb li għandna aktar teżori mill-passat. Qed narfu aktar teżori fina nfusna u fl-oħrajn. Nsemmi, pereżempju, illum narfu ħafna aktar il-valur tal-persuna. Tagħna, ta' sħabna li jkunu magħna fl-appostolat, fl-għaqda, fil-moviment tagħna, imma anke tal-persuni l-oħrajn. U n-nies ma nħarsux lehom bħala massa biss, bħala grupp biss, bħala bżonnijiet, bħala problemi, ma nħarsu lehom bħala persuni. Bl-individwalità tagħhom, bil-kwalitajiet tagħhom u bil-bżonnijiet partikolari tagħhom. Dik hija teżor li qed narfu iżjed il-bniedem kif ħalqu Alla individwali u uniku. Qegħdin narfu wkoll iktar il-kariżma kemm speċifika tal-lajk u wkoll il-kariżma speċifika tal-għaqdiet u l-movimenti. Imma rridu dat-teżor noħorġuh mill-ġarra tal-fuħħar. Jiġifieri, mhux nafu bih aħna il-membri biss. Il-kariżma hija kariżma jekk tkun belt fuq muntanja. Jekk tkun tidher u tingħaraf minn dawk li mhumiex jgħixu il-kariżma magħna. U tidher nurruha mhux biex jiġu magħna, jistgħu jiġu ħaġa tajba. Mhux biex niżdiedu fil-membri, nistgħu niżdiedu ħaġa tajba. Imma nurruha biex l-oħrajn li mhumiex fil-kariżma tagħna jarfu din il-kwalità tal-Vanġelu, jarfu din l-ispeċjalità tal-Vanġelu u jinġibdu lejn Ġesu Kristu, il-pont li permezz tiegħu Ġesu Kristu irid jaqsam u jasal għand il-persuna l-oħra. U s-sabiħ fil-Knisja u r-rikkezza fil-Knisja huwa propju li jeżistu tant kariżmi. Kariżmi tal-lajċi, fl-għaqdiet u l-movimenti u l-gruppi, kariżmi ta' reliġjużi, ta' persuni ta' ħajja konsagrata, li kollha jeżistu f'din il-Knisja. U kieku kollha ikunu belt fuq muntanja, u daqqa naraw l-imħabba, u daqqa naraw il-komunjoni, u daqqa naraw il-faqar, u daqqa naraw il-predikazzjoni, u daqqa naraw il-kontemplazzjoni. Aħna li maħniġ dawn il-karismi, naraw din l-għana
li teżisti fil-Knisja u nitħajru nersqu iktar lejn Ġesu u nilqgħu iktar il-Ġesu li jaqsam dan il-pont biex jiltaqa' magħna. Hija teżor, huwa valur li qed narfu iżjed il-karizmi ġenerali bħal lajkat u partikolari bħal laqdiet u l-movimenti. Il-valur tal-komunjoni. Valur li narfu li aħjar flimkien. Mhux valur ġdid. Valur antik, valur ilu mill-Vanġelu. Imma ħafna drabi għadna naħsbu li aħjar kulħadd tar-rasu. Ħafna drabi għadna naħsbu li biex inkunu flimkien naħlu ħin niltaqgħu niddiskutu mbagħad jew ma jsir xejn jew jsir ftit sakemm indumu niddiskutu naqbad u nagħmilha waħdi. Dak huwa eżattament is-sens li ikissirna bħala Knisja. Biex niġu flimkien, biex niddiskutu flimkien, biex nirriflettu u nitolbu flimkien u naslu flimkien irridu mbagħtu. Imma mbagħad ikonna il-frott ta' tbatija tagħna. Aħna nemmnu li għal dawk li jemmnu id-tbatija tagħhom jew tbatija tagħna bħad tbatija ta' Ġesu Kristu għandha element ta' fidwa. Li nagħmel ar-rasi waħdi u allura minn għalija binqas tbatija qed nagħmel biċċa xogħol. Ma minix nagħmel appostolat. Minix nibni dak il-pont biex minn fuqu jgħaddi Ġesu. Biex minn fuqu jgħaddi Ġesu. U l-Knisja hija komunjoni. Il-Knisja mhijiex federazzjoni ta' individwi jew ta' gruppi waqdiet autonomi li kultant jiġu flimkien. Il-Knisja kif għamilha Ġesu Kristu u kif għandna xhieda qawwija mill-ewwel żminijiet hija komunjoni. Fejn kulħadd iċedi ammont qawwi ta' dak li jaħseb li hija l-awtonomija tiegħu biex ikun verament, realment mal-oħrajn u għall-oħrajn. Dik hija l-Knisja. Il-Beatu Ġwanni Pawlu II fil-littra apostolika tal-bidu tal-millenju jallimna li l-komunjoni mhijiex organizzazzjoni. Il-komunjoni mhijiex biex jinqasam ix-xogħol jew biex jinqasam l-appostolat. Il-komunjoni biex tkun komunjoni trid tkun ibbażata mibnija fuq l-ispiritwalità tal-komunjoni. Għalhekk naqtaw qalbna ħana. Għax ħafna drabi meta niġu biex nagħmlu komunjoni, il-komunjoni nagħmluha biex nagħmlu attività. Il-komunjoni nagħmluha biex nidru flimkien. Il-komunjoni ma nbatux għaliha. Il-komunjoni ma nimbidlux, ma nikkonvertux internament għaliha. Għax kieku teżisti u teżisti u teżisti ħafna iżjed. L-ispiritwalità tal-komunjoni. Il-valur, teżor ieħor, il-valur tal-Knisja lokali, tad-djoċesi. Bħala spazju konkret ta' parteċipazzjoni tal-karizmi differenti li jeżistu fiħdan il-Knisja. Konċilju Vatikan it-tieni meta jitkellem kemm fuq id-djoċesi kif ukoll jitkellem fuq il-parroċċa għamel bidla radikali minn dak li konna nafu qabel. Qabel il-konċilju konna nitkellmu fuq id-djoċesi jew fuq il-parroċċa bħala territorju.
bħala katedral jew bħala knisja parrokjali, bħala persuna fil-persuna tal-isqof jew tal-kappillan. Konċilju Vatikan it-tieni waqt li dawn ma warrabhomx, niżilhom l-isfel fil-prijoritajiet u jitkellem fuq id-djoċesi u jitkellem fuq il-parroċċa bħala il-poplu talla fil-lokal. U l-poplu huwa poplu wieħed. Il-poplu huwa poplu wieħed. Imsejjen teżori li uħud minnhom għadhom fil-fuħħar ma jidrux u oħrajn ħarġu mill-fuħħar. Valur ieħor illum, ir-relazzjoni aktar pożittiva u anqas suspettuża mas-soċjetà ta' madwarna. Id-dialogu mas-soċjetà tagħna, anke dak irid ikun strutturat. Id-dialogu mhux biżżejjed li jkun wieħed jagħmel dialogu ma' ieħor, waħda tagħmel dialogu ma' oħra. Anke dak irid ikun dialogu strutturat il-Knisja, il-membri tal-Knisja u l-membri tas-soċjetà jaqblu jew ma jaqblux magħna. Il-konvinzjoni li l-missjoni tal-lajkat u tal-għaqdiet hija aspett importanti fil-Knisja, mhux tiżjin. Mhux nistgħu ngħaddu mingħajru, mhux għax hawn inqas saċerdoti u reliġjużi, imma il-konvinzjoni li l-missjoni tal-lajkat u tal-għaqdiet u l-movimenti hija aspett importanti fil-ħajja tal-Knisja. Il-valur tal-formazzjoni u tal-formazzjoni kontinwata għadd daqs illum ma kellna okkażjonijiet biex nieħdu formazzjoni kontinwata. Maħniex naħseb nagħmlu użu biżżejjed, u mhux kulħadd qed jagħmel użu biżżejjed minn dawn l-affarijiet. Naqbes għaliex qabes il-ħin. Konna mdorrijin b'sistema ta' tradizzjoni fejn il-ħajja tinbidel bil-mod, fejn minn ġenerazzjoni għall-oħra konna naddu l-istess messaġġ u jibqa' validu. Illum le. Tul ħajjitna stess jinbidlu diversi affarijiet importanti u jinbidlu iżjed minn darba. Dan perjodu li jgħaddi jew bidliet li jibqu, ħafna mill-bidliet huma permanenti. Joġbuna jew ma joġbuniex huma ġew daħlu u ħajjibqgħu. Dejjem aktar maġla minn qabel. 50 sen ilu dokument tal-Konċilju Gaudium et Spes jitkellem fuq din l-għaġla. Aħseb wara llum, isimgħu x'qalilna l-Konċilju 50 sen ilu. Illum l-umanità għaddejja minn żmien ġdid ta' storja, karatterizzat minn bidliet maġla u profondi. Jistgħu jitferxu mad-dinja kollha. Nistgħu nitkellmu minn bidla soċjali u kulturali li qed tħalli effett ukoll fil-ħajja reliġjuża 50 sen ilu. Aħseb wara llum. Jgħidilna wkoll li diffiċli li l-bniedem waħdu isegwi dan li qed jiġri. Aħseb wara llum. U allura il-bżonn ieħor ta' użu ta' utilità li nkunu flimkien. Aktar kemm ma nanalizzaw dawn il-bidliet, aktar nindunaw li l-bidliet qed ikunu biex il-kultura issir aktar il-bogħod mill-fidi. Insejħula sekularizzazzjoni, l-individualizmu, ir-relativizmu li maċ jeżisti, madux jeżisti it-tajjeb u l-ħażin fih innifsu ma t-tajjeb u l-ħażin huwa kif naħseb jien, kulħadd kif jaħseb hu. It-tnaqqir tad-dover u tal-lealtà u tal-fedeltà mhux biss fil-ħajja tal-familja ma anke fil-ħajja tas-soċjetà.
il-pragmatizmu li tażel dak li jaqbel fiċ-ċirkostanzi mhux ibbażat fuq l-ebda valur u prinċipju. L-instabilità mhux biss fil-ħajja tal-familja, ma anke fil-ħajja tas-soċjetà u fil-ħajja tax-xogħol u f'affarijiet oħra. U allura kważi xejn mu għal omrok. Quddiem din is-sitwazzjoni nixtieq nipproponi għar-riflessjoni u għall-kuraġġ tagħna vers mill-Iskrittura. Meħud mill-ewwel ittra ta' San Pietru. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom għaliex temnu, għaliex tittamaw. Imma ma nistgħux inkunu boloħ u ma nkunux realistiċi u nirrealizzaw il-problemi. In-nuqqas ta' vokazzjonijiet għall-apostolat, in-nuqqas ta' perseveranza fil-ġodda, leja, in-nuqqas ta' kreattività, numru ta' inizjattivi kulħadd tar-rasu anke f'mumenti serji fil-ħajja tal-Knisja u tas-soċjetà tagħna. Fit-tweġiba tagħna għal dan kollu niftakru li minn kull wieħed u waħda minna mhux mitlub is-suċċess imma l-impenn għal fedeltà. Mader Teresa tgħidha di. U meta tgħidilna li hu mitlub l-impenn għal fedeltà mhux is-suċċess, l-impenn għal fedeltà huwa ħafna itqal mis-suċċess, mhux ħafna iħfef. Niftakru li l-vera telfa tal-Knisja mhux in-nuqqas fin-numru tal-attendenza tal-quddies, jew in-nuqqas fin-numru tal-membri tal-għaqdiet u l-movimenti, jew inkella n-nuqqas fin-numru ta' dawk li jibqgħu jgħixu l-ħajja sagramentali jitamdu jirċivu l-griżma u jiżżewġu fil-Knisja, jew in-nuqqas fin-numru ta' dawk li jridu jibqgħu membri fil-Knisja, dawk kollha affarijiet li ma jogħġbunix, imma il-vera telfa tal-Knisja hija in-nuqqas ta' spiritwalità u ta' rabta mar-rieda talla fuq livell personali u bħala Knisja lokali. Il-ħtieġa ta' ħajja spiritwali bħala xhieda u stqarrija li dak li huwa veru importanti huwa il-ħajja nisranija fil-ġenwinità tagħha. Kif se nimmotivaw lil nfusna? Kif se nimmotivaw lil ħutna l-insara Maltin? Kif se ngħinu l dawk l-insara li minħabba raġunijiet differenti, forsi feriti tal-passat, jew inkella ma jħossux li l-Knisja tifhimhom, jew inkella li qegħdin f'sitwazzjoni fil-ħajja ta' frustrazzjoni. Kif se nimmotivawhom lil dawk li iddeċidew li jgħidu bħalma qal Elija fl-ewwel ktieb ta' Slaten, issa daqshekk mulej u telqu. Irrid ikonna aktar il-Ministeru tas-smieħ u tad-dialogu. Speċjalment meta ħafna minna għaddejjin ħajja ta' ġenn bla brejkijiet u bla ebda ċans għal xejn. U dan il-Ministeru irid ikun ukoll strutturat. Inizjattivi bdew minn dan is-segretarjat stess tal-lajċi mill-Istitut ta' Formazzjoni Permanenti. Irid ikonna aktar il-Ministeru tas-smieħ u tad-dialogu, mhux biss individwali imma strutturat. Irid ikonna aktar il-Ministeru tal-akkumpanjament, mhux sempliċement laqat u attivitajiet lil diversi kategoriji fuq livell ta' parroċċi kif ukoll fuq livell ta' qdiet u movimenti. Il-Ministeru ta' Akkompanjament. Il-pjan pastorali li qegħdin ngħixu bħalissa jagħtina l-prijorità tat-tfal u tal-familja. Minn dawn biss ukoll joħorġu diversi aspetti fejn nistgħu nintroduċu dan il-Ministeru ta' Akkumpanjament.
Irridu nakkumpanjaw mhux laqat, irridu nakkumpanjaw lill-ġenituri ta' tfal tal-ewwel tqarbina. Il-mixja tal-fidi, nakkumpanjaw fil-mixja tal-fidi, nakkumpanjaw lill-ġenituri u l-parreniet tal-adolescenti tal-konfermazzjoni. Irridu nakkumpanjaw fil-mixja ta' fidi lill-allima fl-iskejjel u l-katekisti ta' dawn it-tfal u l-adolescenti. Irridu nakkumpanjaw l-żgħażagħ u mhux daqstant żgħażagħ illum fit-tħejjija għaż-żwieġ. Nkomplu nakkumpanjawhom f'din għall-mixja spiritwali wara żwieġ. Nkomplu nikkumpanjawhom fit-tħejjija għall-magħmudija ta' wliedhom għall-inqas tal-ewwel tarbija tagħhom. F'dan l-akkumpanjament nistgħu ngħinu bħala xhieda ħajja ta' żbuħija tal-vokazzjoni nisranija matul il-mixja tagħha. Għandna bżonn aktar il-Ministeru tal-Fraternità b'mod stabbli jew tal-komunjoni li kien wieħed mill-valuri tas-sinodu li poġġilna qudiemna u għad għandna bżonnu b'fedeltà sħiħa. Irridu wkoll ikollna aktar ħajja ewkaristika u sagramentali. Ġesu li għalinna għamlu dan b'tifkira tiegħi ma qalinniex biss b'mod sagramentali fil-quddisa imma l-Ewkaristija hija wkoll fil-ħajja tagħna. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, għatu lilkom infuskom bħala qotja sħiħa u konsmata li tagħti lil nifisha u ssir xejn għal ħaddieħor biex inkunu iżjed knisja u biex it-teżori tagħna li jkunu f'ġarar tal-fuħħar, il-fuħħar fid-djufija tiegħu mhux jinkiser imma jippreserva u nkomplu niżviluppaw il-qudiem. Grazzi.